Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Jiena Duncan Melċiqa, inni saċerdot għal dawn l-aħħar 45 sena u ftit. X-xogħol tiegħi bdejtu bħala saċerdot, bħala viċi fil-parroċċa tiegħi stess fejn noqgħod ħalqolmi San Bastjan. Wara dan imbagħad għamilt diversi snin bħala kappillan f'diversi parroċċi. Issa rġajt qiegħed lura ħalqolmi San Bastjan fil-parroċċa tiegħi nagħti l-għajnuna tiegħi hemmhekk skont ma jkun hemm il-bżonn. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija. Twildet ta' nisel nobli, għexet biss 25 sena. Żewġu għażiera u kellha 3 tfal. Meta mbagħad romlot hija qasmet ġida kollu lill-foqra u saħansitra bniet sptar fejn hi stess kienet tmur kuljum filgħodu u filgħaxija iddur bil-morda. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lihom lil Alla ħalli bekk ikun jisħoqilna niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billa ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġin lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħedna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tajt li Santa Elisabetta tal-Ungerija l-grazzja li taraf u tweġġaħ lil Kristu fil-foqra. Bit-talb tagħha għamel li nħobbu b'imħabba kbira lil foqra u l-imġarba u naqduhom minn qalbna. Dan nitolbuh b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, lil dak li kien bil-qiegħda fuq it-tron, rajtlu fidu l-lemenija ktieb miktub minn ġewwa u minn barra, magħluq b'7 siġilli. U rajt anġlu ta' saħħa kbira, qiegħed ixandar bleħen jgħajjad. Min hu li jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jikser is-siġilli li għandu? U ħadd la fis-sema u la fl-art, u lanqas taħt l-art ma kellu l-ħila jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. U jien infexxejt f'bikja kbira, għax ma nstab ħadd li kien jistħoqlu jiftaħ il-ktieb u jara x'fih. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qalli: tibki xejn, ara, l-iljun ta' tribù ta' Ġuda, ir-rimja ta' David, ħareġ rebbieħ u se jiftaħ il-ktieb u s-7 siġilli li għandu. Imbagħad bejn it-tron u l-4 ħlejjaq ħajjin u f'nofs ix-xjuħ rajt li kien hemm ħaruf wieqaf bħal maqtul b'7 tiqrun u b'7 għajnejn li huma s-7 spirti ta' Alla mibgħutin fuq l-art kollha. U l-ħaruf resaq jieħu l-ktieb min id il-lemenija ta' dak li qiegħed fuq it-tron. U kif ħal-ktieb marru jinxteħtu quddiem il-ħaruf l-4 ħlejjaq ħajjin u wkoll l-24 xieħ. Kull wieħed minnhom kellu ċetra u xi bwiebi tad-deheb mimlija bl-inċens li huma t-talb tal-qaddisin. U bdew jgħannu għanja ġdida u jgħidu: Int jistħoqlok tieħu l-ktieb u tiftaħ is-siġilli tiegħu. Għax int kont maqtul u b'demmek ksib tal-Alla bnedmin minn kull tribù u lsien, minn kull poplu u ġens.
U għamiltom għal-Alla tagħna saltna u qassisin li qatt isaltnu fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. Duħaj lill-Alla. Sar responsorjali ngħidu flimkien għamiltna għal-Alla tagħna saltna u qassisin. Għamiltna Għal-Alla tagħna saltna u qassisin. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemgħa ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħallieq tiegħu u jitennew Tzjon bis-sultan tagħhom. Flimkien għamiltna għal-Alla tagħna saltna u qassisin. Ħajfaħru bisfin l-isem tiegħu bid-daqq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa. Flimkien għamiltna għal-Alla tagħna saltna u qassisin. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq friexhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom, dan u ġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha. Flimkien għamiltna għal-Alla saltna u qassisin. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. għarri mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalem u kif ra beda jibkija u jgħid: Mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu ta' ġid għalik. Imma issa dan hu moħħbi minn għajnejk. Għad jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk b'rampa u jgħalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġalfu lilek u lill-uliedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli inti ma għaraftx iż-żmien taż-żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Krissu. Fl-Evanġelju insibu żewġ okkażjonijiet li fihom Ġesu beka. L-ewwel okkażjoni hija xi ħaġa magħrufa ħafna, rakkont li nafuh, fl-okkażjoni ta' meta miet ħabibu Lazzru. It-tieni okkażjoni li forsi ma tantx nagħtu kasha hija din li qrajna llum. Ġesu jibki fuq Ġerusalem. Żewġ okkażjonijiet illi naħseb hekk joffrulna messaġġ qawwi. Messaġġ relevanti ħafna għal ħajja tagħna kemm bħala bnedmin fil-mixja tagħna f'dak li aħna nsejħulu l-witt ta' dmugħ u anke wkoll fil-ħajja tagħna bħala insara. Fl-ewwel okkażjoni li jagħtijilna l-Evanġelista San Ġwan l-okkażjoni tal-mewt ta' Lazzru, San Ġwan jgħidilna li meta Ġesu ra lil Marija oħt Lazzru u lil-Lut li kienu ġew magħha jibku, San Ġwan juża espressjoni qawwija. Ġesu ħassu jgħidilna jitqanqal u jitħawwat. Mbagħad jgħidilna u Ġesu beka. Dan huwa kliem li verament jurina kemm Ġesu ħaf fuqu dak kollu li huwa tagħna. Ġesu ħaf fuqu id-tbatija tagħna, il-mard tagħna.
Ġesu l-unika ħaġa li ma ħax fuqu kienet id-dnub. U Ġesu mhux biss ħaf fuqu dak li huwa tagħna, imma iżjed importanti minn hekk huwa l-fatt li huwa feda fdieħ dak li hu tagħna fdieħ. Fi kliem ieħor, il-ħajja tagħna b'dak kollu li fiha Ġesu ta' tifsira differenti u mill-iktar għolja. U propju hawnhekk naraw kif bid-dmugħ tiegħu Ġesu iqaddes id-dmugħ tagħna. Fi Kristu id-tbatija tiegħu bidlet mill-għeruq it-tifsira tad-tbatija u tas-sofferenza tal-umanità. Dik li qabel Kristu kienet meqjusa bħala kastik, kienet meqjusa bħala saħta, meta Ġesu ħada fuqu u bnija u fdija, allura Ġesu id-tbatija tagħna neħħa minnha il-valenu illi kien hemm fiha effett tad-dnub. Kif nafu li Ġesu neħħa il-valenu tad-tbatija, effett li daħal minħabba fid-dnub tal-bniedem? X'inhi l-iktar prova ċara u ċerta illi xarba ma jkunx fija valenu? Eżattament billi xi ħadd jixrob mill-istess tazza tiegħek quddiemek. U Ġesu dan li għamel. Fuq is-salib Ġesu quddiem id-dinja kollha xorob il-kalċi tad-tbatija sal-aħħar qatra. B'dan il-mod Ġesu meta xorob id-tbatija tagħna u fdija urina illi id-tbatija m'għadix iżjed avvalenata. Anzi, nistgħu ngħidu li fil-qiegħ ta' dak il-kalċi hemm perla li hija l-qawwa salvifika ta' Ġesu. Propju bid-tbatija tiegħu Ġesu jagħti tifsira tant sabiħa u tant x'ismu li minkejja id-tbatija dak kollu li ġib magħha, però d-tbatija fija wkoll valur. U hawnhekk niġu għat-tieni ċirkustanza fejn Ġesu bekka dak li qrajna llum. Ġesu jibki fuq Ġerusalemm. U għaliex jibki fuqha? Għax ma aċċettax is-salvazzjoni li huwa kien qiegħed joffrilha. U bħala konsegwenza ta' din in-nuqqas ta' aċċettazzjoni, Ġerusalemm kienet se tispiċċa ħażin, kienet se tispiċċa imġarfa. Hawnhekk naraw it-tenerezza tal-qalb ta' Ġesu. Ġesu jibki mhux għalih innifsu, imma jibki għax ma jixtieqx jarana imbagħtu minħabba l-ebbusija ta' qalbna. Ġesu jibki għax ma jridx li aħna nitkissru u nintilfu. Ġesu anke llum fis-sitwazzjonijiet li għaddejja minnhom id-dinja, Ġesu għadu jibki fuq id-dinja. Ħuti jeżis jalla id-dmugħ tal-iben Talla, id-dmugħ ta' ħuna Ġesu Kristu ikun għalina l-ewwel nett għajn ta' faraġġ. Min-naħa l-oħra wkoll jalla jkun għalina stedina biex flimkien ma' Marija wieqfa taħt is-salib u bħala aħna nibku kemm fuq id-dnubiet tagħna kemm ukoll fuq id-dnubiet u d-tbatijiet li d-dinja għaddejja minnhom. Waqt li nagħtu ġieħ lil Sant Eliżabetta tal-Ungerija għall-imħabba tagħha għall-fqar, fiduċja fl-imħabba tagħha nresqu t-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja, il-poplu Nisrani, biex fuq l-eżempju tal-mulej li ftaqar għalina
ikollu qalb miftuħa għal dawk li jinsabu f'kull xorta ta' tbatija u faqar. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares mulej lejn id-dinja tagħna imġarba b'tant nuqqas ta' paċi, b'tant tbatijiet, għamel li l-bnedmin kollha jgħixu fis-sliem u l-paċi bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal morda u għal dawk li b'tant imħabba iduru bihom. Għamel li jaqdu tbatijiethom ma' tiegħek ħalli bekk huma jiksbu kull għajnuna minn għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għalina il-koll biex fil-mixja tagħna f'dan il-witt ta' dmuħ nagħlfu naqdu tbatija tagħna ma' ta' ibnek Kristu msallab ħalli tkun okkażjoni ta' fidwa kemm għalina u kemm għad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu. U Alla missier tagħna li tant ħabbejtna li tajtna lil-libnek, ilqa' nitolbuk it-talb tagħna, inti taf x'inhuma l-ħtiġijiet tagħna, kun inti l-ken qawwi tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk it-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opera ta' mħabba bl-qis ta' ibnek nissaħħu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' Sant Eliżabetta tal-Ungerija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħti lilhom għall-merti tagħhom huwa ġieħ moti lill-istess doni tiegħek. Inti tallimna bl-eżempji ta' ħajjithom, tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna mdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna biex niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbil. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin kollha nfaħruk u ntennulek bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu sina. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġa ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Elisabetta tal-Ungerija u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-mewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-ġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għattu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, mhux il-kundanna tiżdani, nasin fejqa. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu Mulej, inti ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek. Mexxina bl-eżempji ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija, illi qiemet lilek btieba bla qiegħda u għamel il-ġid lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla ħanin li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anki l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Nixtiequ niġbdulkom l-attenzjoni li l-quddiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej biss, jiġifieri l-20 ta' Novembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fid-9:30. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħleselna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li jeħtieġu l-aktar l-għajnuna tiegħek. Nikkontemplaw illum il-misteri tad-dawl. L-ewwel misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema ebda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma t-tartana dak li twilet għalina u ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erwieħ kollha u speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta sina Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak,
imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma t-tattana dak li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna ħarisna minn-nar tal-infer, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk li aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missienna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbierka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna li kisma t-talbtana, dak li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħfrinna d-nubietna, ħarisna minn-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missienna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina l-inti jomna li kismat talbtana, dak li twilet għalina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrilna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Mistiedna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana. Slima lik. Dilek ingħajtu għaliex aħna t-rufnati u li teva. Dilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, mistiedna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmjak, imbek inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Lill-Erwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tax-xebbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Tal-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Ta' parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avvorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Verġini Marija nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Rażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi u għarrus tal-Verġini Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missilna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Santa Elisabetta tal-Ungerija, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.